Il-Ministru tal-Finanzi mħasseb xejn bil-fatt li l-aġenzija ta' credit rating ta' fama dinjija Moody's irrevedit l-economic outlook ta' pajjiżna għal wieħed negattiv. F'kummenti lil-Net News Clyde Caruana għalilna li din ir-reviżjoni ma nkwetatux wisq għaliex hu kien ipprevedih. Irrid ngħid ukoll għalfejn m'iniex imħasseb dak illi qalu għaliex lura għal April propju kont jien illi ħabbart u ma qgħadx nistenna l-budget f'Ottubru tax se jkunu r-riżultati finanzjarji ta' pajjiżna għal din is-sena. Mistoqsijek din ir-reviżjoni negattiva għad bassir ekonomiku ta' Malta titlobx li jsiru sforzi ferm akbar biex pajjiżna jinħareġ mill-grey list tal-FATF kemm jista' jkun malajr, il-Ministru Caruana qal li ż-żewġ affarijiet m'għandhomx jaqsmu. Inħares lejn l-FATF m'għandux jaqsam assolutament dak li qalet Moody's mal-ammont ta' żmien li Malta trid biex toħroġ mill-grey listing. Il-verità hi li fl-aħħar aġġornament li tat din l-aġenzija intqal il-fatturi prinċipali li waslu għal dan l-outlook negattiv kienu l-pis tad-dejn tal-Gvern, il-grey listing mill-FATF u riski marbuta mal-irkupru tas-settur turistiku. Stqarrija li jagħmel l-istess Ministru waqt il-konferenza tal-aħbarijiet. Kliem il-Ministru Caruana jindika biċ-ċar li l-Gvern għata qalbu għal kollox li jista' joħroġ lil Malta mill-lista xejn prestiġjuża li rnexxielu jitfal il-pajjiżna fiha. Tant li mistoqsi konferma jekk hux se jipprova jnaqqas it-terminu ta' sena u nofs żmien biex forsi noħorġu mill-grey list, il-Ministru ma kellux tweġiba. Ġifieri il-mira tas-sena u nofs tibqa' tapplika. Pajjiżna ser jagħmel dak kollu li hemm bżonn, jara li jagħmel minn kollox sabiex eventwalment joħroġ mill-grey listing. Din l-attitudni tikkuntrasta bil-qawwi ma' dik ferm aktar ottimista li ħal Partit Nazzjonalista hekk kif il-kap tal-Partit Bernard Grech wiegħed li Gvern ġdid Nazzjonalista joħroġ lil Malta mill-lista l-griża fi żmien 3 xhur minn mindu jieħu f'idejh it-tmum tal-pajjiż.